Il-Prim Ministru Robert Abela akkumpanjat mill-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri kompla biżjarat tiegħu f'Għawdex fejn seta' jara mill-qrib l-entużjażmu u l-preparazzjonijiet għall-festi tal-miliet. Kienet ġurnata li laqgħet flimkien il-bżulija tal-ħaddiema, is-suċċess tan-negozji u sbuħija ta' tradizzjoni li jagħtu identità lil pajjiżna. L-ewwel żjara fid-Direttorat tal-Manutenzjoni ta' Għawdex il-Prim Ministru iltaqa' mal-ħaddiema li bħalissa jinsabu għaddejjin diversi xogħlijiet sabiex joħolqu id-dekorazzjonijiet li jżejnu t-toroq u jsebħu il-Gżira Awċija. Dawn ix-xogħlijiet qed jagħtu dera unika lill-Gżira u jkomplu jsaħħu l-atmosfera tal-miliet fil-komunitajiet kollha Awċin. Wara il-Prim Ministru żar Safina fejn seta' josserva l-preparazzjoni ta' rigali artiġjanali magħmulin minn prodotti Awċin. Uħud minn dawn il-prodotti magħmulin f'din il-Gżira li minnhom qed isiru dawn ir-rigali artiġjanali se jiġu ppreżentati mill-Prim Ministru Robert Abela lill-Papa Iljun 14 u lil diversi mexxejja internazzjonali waqt iż-żjarat uffiċjali tiegħu fil-jiem li ġejjin. Iż-żjara f'Għawdex komplet ġewwa negozju prominenti ieħor Awċi, Vinja Capricci, fejn ix-xogħol għaddej fl-aqwa tiegħu. Hawn ġie nnutat kemm l-andament kummerċjali għaddej ġmielu f'dawn iż-żminijiet ta' festi. Il-Prim Ministru żar l-uffiċini u l-imħażen fejn bosta ħaddiema kienu impenjati jippakjaw il-hampers u prodotti oħra li jinbijaw tipikament f'dan l-istaġun. Wara din iż-żjara Dr. Abela kellu l-opportunità iżżur il-qalb kulturali ta' Għawdex. Fix-xara il-Prim Ministru iltaqa' ma' Aaron Aġuż, dilettant tal-prasiepi li flimkien ma' wliedu jiddedika ħinu biex jibni prasjepju artistiku għad-gawdija tal-komunità. Iż-żjara għalqet fil-Mużew tan-Nadur. Hawnhekk il-Prim Ministru seta' jammira prasjepju spettakolari maħdum sena kbira mill-artist Gian Paul Portelli, xogħol rikonoxxut internazzjonalment. Fit-tmiem iż-żjara il-Prim Ministru Robert Abela tkellem dwar l-ispirtu uniku tal-Gżira Awċija fejn qal f'din iż-żjara u ra l-innovazzjoni tan-negozju li qed joħolqu ġid u xogħol u fuq oħra il-qalb tal-artisti u l-volontiera li jżommu l-identità tagħna ħajja.